F'Hadding li tħabbar li se tkun qed tinbena residenza sabiex jiġu akkomodati 4 residenti b'diżabilità li għal xi raġuni oħra s-sitwazzjoni tagħhom ma tippermettix li jgħixu mal-familja tagħhom. Dan il-proġett se jiswa €900,000. Dan huwa parti mill-proġett ta' Soċjetà Ġusta u l-bini se jkun qed jirrispetta d-disinn ta' binjiet oħra f'Haddingli. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli stqarret kif permezz ta' dan il-proġett, Gvern Laburista se jkun qed iżomm ukoll kelmtu mal-poplu. Hija wedha wkoll li għamilna fil-budget u anka fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Irridu naraw li persuni b'diżabilità ikollhom ħajja indipendenti fil-qalba tal-komunità meta ma jkollhomx familja li tkun tista' tieħu ħsiebhom. Intant il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembil stqar kif dan il-proġett u diversi proġetti oħra li huma mmirati sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu ma setgħux isiru mingħajr l-ekonomija b'saħħitha li għandha Malta. Huwa stqar kif dan il-proġett huwa xempju ta' ekonomija fejn il-ġid jasal għand kulħadd. Din hija meta ngħidu għal ekonomija ta' ġid għal kulħadd li minkejja l-pandemija minkejja l-ħadtilna ħafna xogħol xorta bajna nsibu li naraw il-gvern ikun sensittiv anke l-bżonnijiet forsi ta' ftit nies li malihom tagħmel differenza hawnhekk. Dan il-proġett ta' €900,000 ħankun qed naraw li nagħtu servizz l-4 persuni b'diżabilità.